explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nitwildu mill-ġdid, dan huwa id-dialogu li kellu Ġesu ma' Nikodemu. Bdejna din is-silta tal-Vanġelu minn San Ġwan il-bieraħ, illum tkompli. X'jiġifieri titwieled mill-ġdid? Ejjew niftħu moħħna u qalbna ħalli narfu x'trid tgħidilna din l-istess kelma ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddi nibtħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li aħna nxandru l-qawwa biex kif irċevejna r-ran tal-glorja li tajt lilu, jiseħħilna niksbu d-doni tiegħek li rajna fih. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu x-xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Ġuseppi minn Ċipru li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-Faraġġ. Dan kellu għalqa bieħħa u l-flus li daħħal minnha mar qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Flimkien, il-mulej isaltan, il-kobor libes. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Libes il-mulej u tħażem bil-qawwa. Flimkien, il-mulej isaltan, il-kobor libes. Iżom sħiħa d-dinja, qatt ma titħarrek, imwaqqaf it-tron tiegħu fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Flimkien, il-mulej isaltan, il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom,
Qdusija lil darek tixraq mulej sakemm itul iż-żmien flimkien il-mulej is-saltan il-kobor libes. Jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: La tistaġibx jekk jiena qedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid? Ir-riħ fejn irid jonfoħ, imma tħossu, imma ma tafx b'nejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: Inti mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqgħuhiex. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema? U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk kien jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Naħseb ġieli hekk ħarisna fil-mera u naraw lilna nfusna kif aħna. U tgħid ma kif se nagħmel biex inkun aħjar? Għax hawn ma joġobnix, aw rrid nirranġah, hekk dik u l-oħra. U trid tieħu deċiżjonijiet. Għaliex inti il-mera qed turik min int, kif int. Imma biex issir aħjar jew biex dak li qed tara fil-mera tipprova tirranġah, inti trid tieħu deċiżjoni. Il-mera ma tistax tieħu deċiżjoni għalik. Illum għandna dan id-dialogu ta' Ġesu ma' Nikodemu. U Ġesu nistħajlu huwa din il-mera li Nikodemu irid iħares fiha. U Ġesu qed jgħidlu: Isma' dan int kif int, però int trid issir aħjar. U titterġa' mhux biss issir aħjar, titwieled mill-ġdid biex issir aħjar. U hawnhekk Nikodemu jidħol daħla fih innifsu jgħid imma kif jista' jkun. U naħseb li din il-kelma ħafna drabi ngħidu aħna anke lilna nfusna. Kif jista' jkun jien naqta' dan il-vizzju, noqgħod attent, noqgħod kawt, inżomm il-paċenzja. Kif jista' jkun? Però jista' jkun bil-qawwa tal-Alla. U jista' jkun jekk jien mhux darba u tnejn nagħmel l-eżerċizzju li nħares lejn il-mera, jiġifieri mhux darba u tnejn irrid inħares lejn Ġesu u ngħidlu tini l-qawwa tiegħek. Għax bil-qawwa tiegħek nista' nitwieled bil-ġdid, niġġedded, insir aħjar. Biex nista' f'din il-mixja tal-ħajja nasal biex imbagħad ingawdik fl-eternità. U għalhekk anke l-Vanġelu San Ġwan jgħidilna
وكيف موسى فسر في الدزرت أكي هتشتي يكون مرفوخ بين البنيدم مش كل من يمن فيه كله الخيطة دايم بين البنيدم وجسوه النفسه كيف كان مرفوخ فوق صليب وانت تتخلص ليخ تتخلص لين جسوه مصلب احنا عندنا كم خارجين من الرفلسيوني تدين الجمعة مقاتسة جسوه مصلب فوق الصليب تحت الدباتية تحت الانجستيسيا ما بقاش هم واللورا احنا يك نحرسوا لين جسوه مصلب ادينو كل نتماو في الأومن تيو مش بس نريدو نراوخ مصلب اما نريدو نراوخ في الحياة تاعنا كل يوم إرشوشت خاي بريزنتي والخطليات ده قال لنا يم بريزنتي عليكم في الحياة تاعكم بيش نعطيكم إسلام تفتكروا الفانجيلو تاع الخطليات ده 3 ضربات جسو يتكلم فوق السلام جايت نعطيكم السلام الباتشي تياي من هارس لين جسو مصلب كاباتشي يارا ليلو نفسه وكاباتشي يفهم لجسو لآمن بي الموت يعطينا ديك السلام ديك الباتشي اللي نشتيقه يعطينا دين الخية جديدة ديك الخية جديدة لجسو تكلم فوق أماني قدامه ديك الخية جديدة لضنو البنيدة ما يعرفش فين يستيسيبها إما نستوي نسيبوها بس في الأومين تاع الخية ما جسو نفسه نيكوديمو كان له الشوقة ليسيب الفيريتا ولك ما رانجسو احنا في خيتنا اياو نخدمو فوق دين الشوقة في قلبنا في مخنا لنسيبو دايم الجسو لنرفوخ خلي يبقى يتينا الكلمة تاع الخية الكلمة اللي تبدلنا الكلمة اللي تعطينا توليد جديد خية جديدة لربخ فوق الموت يعطينا الميو الأومين على الخية دي دين الاستسكلمة اللوم تخججنا بيش نفرض طالب والشوقة تانا قدام الله لنبيرك لنطلبوه لونات تاع الكنيسيا بيش تتجدد تكون فرامنت سترومنت خاي لتانا الكل نتجدوا هنصيروا بندمين أحيار نطلبوا اسمعنا نطلبوك مولاي لوم نفتكروا بمون سبيشالي في البابا في تان الفياتش تيو في الأفريقيا البارح كان لالجير البابا اللي هو امباشاتور تاع الباتش في الدنيا امباشاتور اللي يوصل الباتش permezz tal-kelma tal-Alla. Anke jekk ikun hawn min ma jridx jifhem, anke jekk ikun hawn min ma jaqbilx miegħu, imma hu din il-missjoni tiegħu u aħna nitolbu għalih, nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي U nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli fil-ħajja tiegħu biex jaraf li Ġesu jgħinu jiġġedded, li Ġesu jaraf jagħtih ħajja ġdida anke wara dawn id-diffikultajiet tal-ħajja. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي Għall-eżies mejtin tagħna biex nemmnu li issa huma daħlu fl-eternità f'dik il-ħajja ġdida li Ġesu wedhom u jwiet lilna wkoll. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي Għalina l-koll mulej biex qatt ma naqtaw qalbna li niġġeddu, insiru aħjar, sakemm verament imbagħad inkunu nistgħu niltaqgħu miegħek wiċċ imwiċċ. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna kollna ħerqa u ħeġġa qegħdin nagħmlu inti tifhem id-djufijiet tagħna, tifhem il-limiti tagħna, imma inti tgħinna ħalli nerġgħu verament insibu lilek u miegħek bik u fik naslu għal ħajja ta' dejjem. Amen. آمين
tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għal tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għajt iqanqluna dejjem ħalli nroddu lek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma' U miegħek ukoll. nerfaw qlubna l-fuq Nerfawhom lejn il-mulej. u niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għejd tagħna. Bih u li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għalina l-koll. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-semawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-semawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam taħ li dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leone, mal-isfijiet tagħna, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli,
San George Preka, il-Bejati Maltin u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Moment fejn narfu grazzja tal-Alla magħna, dik il-grazzja li tgħinna niġġeddu u nitwildu mill-ġdid biex inkunu tassew u liet l-istess Missier. Nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi xulxin l-aqwa. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-marka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja Dotempti u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà tat Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tana, eħlesejna wieqaf magħna, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma' tal-tana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum nikkonsidraw il-misteri tad-dbatija. Meta s-Sinur Ġesu Kristu l-ewwel misteru kien fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Bsirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek
imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Mixxir u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titejn kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Mixxir u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu,
li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-tbatija. Meta s-Sinu ta' Ġesu Kristu kien imlibbes bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif is-semek da fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-tbatija, meta s-Sinu ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Xirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titin kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru ta' tbatija, meta sir ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u miet għalina għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu. Aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina
Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilin għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa
int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beat Tunazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Qaddisin kollha ta' Alla u protetturi tagħna. Itolbu għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.